No thanks, I'm driving. Le grazzi, se nsuq. Messaġġ skjat iżda ċar ta' kampanja kontra x-xorb u s-sewqan. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bidu ta' xahar li matulu jiżdiedu l-okkażjonijiet tax-xorb minħabba l-festi, ġiet kwotata statistika li turi kif is-sena li għaddiet f'pajjiżna mietu 17-il persuna f'inċidenti tat traffiku. Sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena, 16-il persuna mietu fit-toroq Maltin u għaldaqstant l-appell fl-aħħar xahar tas-sena biex jekk se tixrob ma ssuqx għaliex tkun ta' periklu mhux biss għalik imma wkoll għal nies innoċenti fit-triq. Id-Direttur tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa Dr. Paula Vassallo qalet li anki grok wieħed jista' jaffettwa reazzjonijiet tal-persuna, xprunat minn fatturi bħal sess, teħid ta' mediċini u l-konsum tal-ikel qabel ix-xorb. Da jaffettwa bniedem mod differenti minn ħaddieħor. Allura xi drabi anke inti tisma' xi ħadd jgħidlek li ma jaffettwalix, però jista' jaffettwa kulħadd jista' jtelliflek. Anki drink wieħed jista' jtelliflek il-mod kif inti l-konċentrazzjoni tiegħek anki bi ftit, però dak il-ftit ukoll jista' jagħmilek differenza bejn inċident jew le. Pier Vella, mill-Kunsill għas-Sigurtà fit-Toroq, innota li hemm bosta fatturi oħra li jistgħu jikkawżaw l-inċidenti, bħal effetti ta' droga u lejja. U saħaq li l-kampanja mhijiex indirizzata biss lejn iż-żgħażagħ. Il-kultura tagħna tax-xorb hija widespread. U naħseb li qed nindirizzaw ukoll il-familji, ġifieri dak li forsi min qed iġor it-tfal tiegħu speċjalment fuq wara tajt tisma' alright ħadd grok, familja ħaġa oħra, imma mbagħad mill-banda l-oħra qed nara li jekk kien għandi tfal fuq wara xi ħaġa li din hija liġi ma sfortunatament ma tantx nagħtu każ għal it-tfal wara jkun libsin is-seatbelts ukoll. Id-Direttur tal-Bank tad-Demm Dr. Alex Aquilina tenna l-appell tiegħu għall-loti tad-demm. Għanna biżejjed demm li kaverja l-operazzjonijiet eċetera li għandna bżonn illum, però kien għal inċident gravi niġu fi problema. U dak huwa l-appell tagħna llum ma nħallux li għal inċident gravi biex nagħtu d-demm. Il-kampanja No Thanks I'm Driving hija mexxija mid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa b'kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet fosthom id-Dipartiment tal-Emerġenza. Bħala kunsill waħda mill-affarijiet pożittivi li nitaqgħu ħafna nies jirrakkuntaw dawn l-istejjer u minnhom nippruvaw nitgħallmu. U waħda mill-affarijiet li tweġġana ħafna li inti tara xi ħadd qed jirrakkuntalek inċident li huma daħal fih intortament. U l-pina tiqpalek hemmhekk, jiġifieri nippruvaw naqsek nieħdu gost inkunu sikuri u dejjem ftakru li madwar kull persuna hemm familja. U dil-familja kulħadd jirrispettana u jħobbna. Naħseb da żmien huwa l-isbaħ żmien li dan mod nistgħu nesprimuh.